Immaġina, palissa, għawnu ma waslu. Mela, għanna Norbert Bezzina u l-Stephanie. Mifsud, reġaw maħna li xil-bira, u ġvera kien għadbaqanna ħafna xnajdu, nistidinkom podġu maħna l-herbal tea, għet il-estijunna għalix. Il-bira ħattu li kem tħobbu il-herbal tea, l-lum biddilt l-style donnok ta' xarek, għet naraħdu jim kollox n-nota, ta' jixraqlek ħafna, jixraq inti l-istess l-style. L-istess. Li għedek marbudin ta' da' bħal-ġonna. Tiġi minnek ġon. Le. Issa l-bejt taf li biex nitċajda dejt najdle. Da xinu? Asin naturali. Xinu dan? Lip-balm mamul mill-laċ. Lip-balm? Dan minn dawk li tella x-xoffa ta' fuq, għax issa, għet ixamru moda, ixamru x-xoffa ta' fuq. Biex użlam xofsejk healthy. Dawa, namlu qabel ma norqod ġifiri. Thank you. Miex xinu mamula? Mill-lasel, tan-naħal. Mill-lasel da. U mill-gżira u ċija. Mill-gżira u ċija, u kol, rose. Importanti. Betħan xombu, daċin kol. Mela. Isu fiħriħa ta' warċ u kol, Ejja. Mux, id-dik il-pollen li jkunu dan. Thank you so much. U il-bira, tax kontet najdila l-Joyce għattila, badnija fuq l-idejn u għattila jina vera nibza li kimmur namilom id-wifer, inkisser xie wieħed u jiġu korroħ mbagħad. Għaxu ma tman se jitkisser wieħed. U dejjem ngħid irrid inġib nejfa unħalli hawnhekk ħallif nolqod. Ma tantx nolqod, ma thank you, kont qiegħda f'moħħi. Mela, għal dawk illi ma kienux magħna l-bieraħ tajjeb illi ngħidulhom illi kemm Stephanie u Norbert kienu qabdu ddeċidew dawn mill-xogħolhom illi kien fil-proprjetà daw iddeċidew illi imorru għal avventura. U din l-avventura swiet illi għamlu 150 ġurnata ġifiri 5 xhur imorru jivvjaġġaw minn pajjiż għal ieħor u l-bieraħ fil-fatt semmejna diversi pajjiżi u forsi Norbert nibdew daqsxejn tikka kemm insemmu il-pajjiżi li tkellimna ġa dwarhom u mbagħad illum ħankomplu fejn ħallejna l-bieraħ. Tajjeb, l-bieraħ tkellimna fuq l-Estonja, l-Latvja, Litwanja, Ukrajina, Moldova, Romania, Bulgaria, Macedonia u għafna f'Albania. U nistgħu nkomplu mill-Montenegro l-lum. Ekku, ġifieri llum ħanet il-qumela Montenegro. X'kienet l-ewwel impressjoni tagħkom meta wasaltu Montenegro? Kien hemm xi ħaġa li ħanħalli f'idea. Ġara. Montenegro għandna storja ħelwa. Montenegro huwa post mimli qtates. Jiena fissata fuq l-qtates, allura ovvjament ħassejt nies qiegħda ġenna, literalment. Kellna appartament fejn konna qegħdin u spiċċajna b'xi 5 qtates kollha mdawrin magħna, daħlu għamlu 4 ijiem ġifieri. Jgħixu magħna. Kienet esperjenza vera sabiħa bħala pajjiż ma tistax tispjega żbuħija li fih, mdawar bil-muntanji, pajjiż vera sabiħ ħafna ġifieri kienet vera minna jisbaħ naħseb. Li jinspiċċajt ġifieri hemm fis-7 ta' filgħodu, 6 ta' filgħodu. Nista' nqum biex niftaħ il-qtates biex jidħlu ġewwa. Ejja l-Montenegro huwa pajjiż brillanti, pajjiż sabiħ. Erġajna saħna l-baħar. Ovvjament you feel home. Hawnhekk konna qegħdin Kotora hawnhekk. Pajjiż sabiħ ħafna, omejna wkoll hemmhekk meta n-nies mhux normali jgħumu f'dak iż-żminijiet. Hawnhekk dawn huma xi xogħol bid-drone li ħadna, hemm xi islands ukoll hemm il-Montenegro. Dorna ħafna u għandek ħafna xtara. Għalkemm huwa pajjiż żgħir, hawnhekk kellna kummedja ħafifa hawnhekk. Għax letteralment spiċċajna ġifieri mxarbi nasra ġifieri. Għamlet ħafna xita, morna biex nagħmlu trekking nitilgħu fuq Le, kellna kollox. Għamlet ma' tempata qawwija ħafna u sakemm wasalna fuq ġifieri letteralment sir nasra bil-baskit. Kien hemm momenti fejn bżajtu, kien hemm momenti fejn illa tikajtu, kien hemm 5 xhur il-ħin kollu ma' xulxin xi ħaġa xejn mu plejn sejn,
Għala għasaqsejtom, għat naħseb il-birat, issa l-lum niprofa naqbdilom daqxejn, issa nħod daqxejn konfidenza ma'kom. Kien hemm momenti fejn ma qbiltux jew inti titmur naħal. Naħseb jekk ma naqblu, jekk taqbel fuq kollox kun naħseb boring. Infatti kett laver jimdog laver, jiġifieri fis-sens, jiġifieri għandna l-opposti, għandna ħafna she's black and I white, jiġifieri fis-sens. Kien hemm mhux argumenti essaċ jiġifieri fejn jien nibda naħsibha mod u tibda taħsibha mod ieħor qed ngħidu xi ħaġa għal ġid, tifhimni jiġifieri. Imma fl-aħħar mill-aħħar dejjem nispiċċaw naraw u x'irid jien x'irid jew darba ċedi, darba ċedi. Ma naqgħu biżżejjed jiġifieri ċedi. Aktar ritratti tagħkom. Hawnhekk hemm dar ritratt hemm fakkarna f'ħafna affarijiet hemm konna spiċċajna ovvjament peress titlajna bitti li ninżu f'Ottubru hemm konna kellna ħwejjeġ tas-sajf, u fil-hostel li konna fiha sit il-hostel ta' il-ħwejjeġ il-stef. Kien hemm ieħor backpacker hemm li qed idur id-dinja bħalna kemm l-istess simili hemm li tal-ħwejjeġ lili kien ħajarmihom u tagħhom lili ġifieri li xi ninżilna l-Kroazja xin tħanna l-airport jinerġa jbiddil bix-xorts. Ovvjament aħna Maltin. Għamlet kesħa kbira fil-sajf fil-li qleb vera f'salt it-temp li Met inti għandek it-temperatura li taqleb minn il-ġir postijiet kif għażiltu. Fil-li tkun il-kesħa fil-li tkun isħana. Ekku, veru. Good morning. Buongiorno. Tajjeb. Thank you ħafna. Għandi bżonnu, tħoss il-frisk. Għabbe kon noqgħod ħafna miswaħda waħda. Issa rrid ġakket iswed inħoss il-frisk, vera. Il-temp inbidel f'daqqa waħda. U dal-lej naħseb għamlet xi ħalba. Tajba smajta tħabbat ma' X'kien wasalna lura? X'kien kien ta' ma tawal. X'kien wasalna lura kedna naħseb l-Niżu Malta ħanħossu sħana knowing li ġejna mill-majna tipo -2, -3 ġieri minn Slovakkja, ma fil-verità naħseb qed inħossu aktar kesħa milli konna tinħossu hemmhekk. Issa xi forsi l-umdità tal-pajjiż u tagħmel differenza. Mela, il-Montenegro. Minn hemmhekk taqna wasalna l-Kroazja, għabel wasalna f'xi nofs il-lejn, ħafna nies baqgħu ħarsu lejja l-ewwel wieħed bix-shorts, biċċa ġakketta tipo. Ħalfukom fuq konna qisna jien bil-ġakketta tiegħi għaxina tal-hostel fejn konna qegħdin tatni qalzi x'inratni bix-shorts kienet xi majnastu qalt li m'għandekx qalzi tattila leh tila m'għandniex ħwejjeġ tax-xitwa għadna ma xtrajniex ma kenniex ċans. U spiċċajt bil-qalzit tagħha kien ikbar minni bil-ċinturin u mdawwar. Konna qisna letteralment mlaqtin. Jien bil-ġaketta tiegħu fuq tiegħi. Imma minn hawn minn hemm għamilniha xorta ġifieri. Hawnhekk hawn ritratt li jfisser ħafna lina meta laqna l-mid-ġurnata on the road. Dar ritratt kien pjanat ġo pajjiż ġo Nord Afrika, propjament, imma peress li bqajna nestemdu f'kull pajjiż fejn pjanajna li ħna ġimgħa spiċċajna minn 15, fejn pjanajna xahar ieħor minn 20 ġurnata, ġifieri u rnexxinna naslu sal-Kroazja. Hemmhekk qegħdin fuq island ukoll hemmhekk sibna posti każajra speċjali biex nieħdu dar ritratt. Kien ilu pjanat minn qabel tlaqna 100 days on the road. Ovvjament, hemmhekk kif qed tara l-Kroazja naħseb l-ewwel pajjiż li vera rnexxinna u tikkażajra l-kesħa. Li fil-għodu nħorġu bix-shorts, bil-karkur, bit-t-shirt, jiġifieri. Il-Kroazja kellna nagħmlu change immorru nixu. Kontu viċin il-baħar jew iktar pereżempju kontu fuq il-muntanji jew għax fi skanta t-temperatur inti skont fejn tkun tkun fil-qalba. Eżatt. Issa hemmhekk hemm kollox fil-ftuħ allura tħoss iktar. L-ewwel baħar li sibna kien l-Albanija. L-ewwel darba li jomejna ġo baħar, xomejna ġo rivers, ġo lakes u affarijiet minn dawn, tifhimni hemm imma hawnhekk ovvjament il-Kroazja pattejna, mbagħad fejn ħadd ma jowm jiġifieri bdew jaraw lilna nowmu affarijiet hekk jiġifieri. Kulħadd jaħsbek miġnun fis-sens. Għandna mxenqin li nagħmlu ġol baħar għax aħna mdorrijin bil-baħar nagħmlu kważi kuljum fis-sajf normali hawn Malta. Allura hemmhekk x'inbejja nagħmlu ġol rivers u ġol lakes, id-differenza tara li m'għandekx il-melħ normali fimt tara d-differenza għax x'inrajna l-baħar ġenninna mill-ewwel. Jiena tajdu li tissifer fejn issifer lura Malta il-baħar għaliex aħna bħalna. Sabi imma għandna xi ħaġa speċjali. Temp ta' Malta. Estonia, Latvia, Litwania, spiċċana nagħmlu ġo rivers u lakes, għalina mhux naħna nagħmlu fejn jiġi. Imma xejn inħasslu. Veru. Kien hemm drabi fejn straggilena biex inħasslu wkoll, imma ma tintinx hemmhekk, ma tinx isħara li
Komplu naraw aktar ritratti. Din l-aħħar trek li għamilna hemm. Min kien joħodhom ir-ritratti ħafna drabi inti, jew it-tnejn, Jien nħobbhom ħafna ritratti, nkun irid nieħu ritratti però jinqal iktar. Allura jiena nieħu ritratti mbagħad jgħid li dan mawwel, dan hekk, u nippruvaw nirranġaw. Imissa bdejt nidra, issa bħal fi aktar. Le, bħala ritratti nieħdu tnejn, toqqaf anke nies biex jieħdu lek ir-ritratti għax Kartolini, u dawn kartolini. Hija veru. Dini waħda mill-isbaħ drives li għatta minna ġifieri hemm mill-Kroazja għal-Bosnija hemm ovvjament naħseb waħda mill-isbaħ stanzess li. Kenna waħda mill-isbaħ. Rajna ġifieri impeccabli. Kienet drive flaxija sakemm wasalna u ġifieri kien hemm momenti fejn kkampjajtu barra, kien hemm momenti fejn għattu ġ'appartament, kien hemm momenti fejn accommodations kollha. Irqadna kull tista' tgħid kważi mhux hekk kull imkien fi sens imma jekk kien hemm train station u kellna overnight bus jew xi ħaġa qadna hemmhekk jiġifieri jekk ħadd ifranka akkomodazzjoni ovvjament inti. Kien hemm momenti li domtu aktar milli ħsibt pereżempju. Iva, tiġri. Jew moment fejn taħseb li ħatoqgħod aktar u tiddejja Infatti li titgħallem minn din l-esperjenza li inti tagħmel il-pjan minn qabel. Infatti xo wasanna it-tieni pajjiż, waqqafna l-pjan kollu u qed nisma' minn is-Salem laqas sa nibbukjaw in advance bħala akkomodazzjoni jew hostel. Għax bdejna nagħmlu, bdejna nibbukjaw, spiċċana nibbukjaw ġifieri jew l-istess ġurnata hostel, ġifieri jew ġieli naslu fil-pajjiż laqas ikollna xejn lest u taqbad tmur għall-affarijiet dak li x'hekk ħad tibbukja bil-fors inti. Ma jkun ħanamel data ngħidu isma' minna data li taġi titċaġa. Kun sejra ġo post wieħed indum ħana kif ħanolqaħseb wara. Aħna li ġranna konna qegħdin pereżempju jekk ngħidu isma' ħanamlu 4 tim ir-Rumanija, nispiċċaw nieħdu pjaċir ngħidu aħjar ma bbukjajniex għax konna nagħmlu 4 tim oħra. Allura spiċċajna ngħidu wasalna r-Rumanija ħanibqgħu hawnhekk. Xin nġibaw, nitilqu, mbagħad naraw minn hemmhekk. Kontu ddumu aktar jew mbagħad titrifuttek, mbagħad tibdew tagħmlu dejjem hekk. Allura bdejna Lek ikun hemm pjan tiżomm mal-pjan. Mela, ħankomplu naraw aktar ritratti ħankomplu nżuru aktar għaliex baqgħna hawnhekk aktar ħammorru. Il-Bosnija huwa pajjiż hemm li ħanaraw daqt. Li naħseb apparti li huwa pajjiż sabiħ li tara ħafna nies tamparna li aħna mhux imdorrin nisimgħu li jitkellmu fuq gwerra. Aħna dejjem imdorrin nisimgħu il-parents, forsi n-nanniet tagħna li jitkellmu fuq gwerra u hekk. Dar ritratt eżempju laqqas tista' ma taħsix fuq tara dawk it-toqob kollha sniper bullets u affarijiet hekk jiġifieri li intqajna ma' bniedem li kellu 20 sena ġifieri 10 snin iżgħar minna jitkellem fuq il-gwerra ġifieri naħseb huwa pajjiż li dik il-building ma kienx ġastisu sabiħ biss, kien twejja wkoll fl-istess ħin. Kien hemm buildings li tarahom hekk jiġifieri da minna kollha bin-nies għadhom jgħixu fihom. Il-binja tħanna ġo fiha kienet hemm il-bank tagħhom tal-Mozano infatti msemmi Sniper Tower hemm tħanna huwa danger ovvjament, jiġifieri jekk ħadd tidħol ġo fih xi ħadd jitħajjar hemm tieħu il-precautions kollha, tħanna minn ġo toqba taħt l-art. U tlajna dak it-taraġġ kollu mingħajr railing u hekk jiġifieri nitkellmu xi 11-il sular jekk mhux se jeżbal, tlajna sa fuq il-bejt tiegħu ma' koppja kombinazzjoni ntqajna hemmhekk, jiġifieri koppja Belġjana, hemmhekk qegħdin fuq il- imma tara tibda tara l-affarijiet bajnejk tara t-toqob tal-bullets. Mek id-dera kienet kif naqbad ngħid tad-dwejja kif għadt l-ewwel il-meaning tagħhom. Eżatt, infatti anke rajna daw il-postijiet. Aħna ngħidu l-laħwas biex ta' dawk il-bullets kollha ta' żmien il-gwerra u hekk imbagħad tara n-nies għadhom qed jgħixu hemmhekk, jiġifieri daw kuljum qegħdin jiftakru f'x'għadhom kif għaddew ftit snin ilu għax il-gwerra milix ħafna kultant taf x'għaddem minn moħħi u naħseb ħafna fuq għadi. Tant tlajna spoilt li għandna kollox u gergru fuq kollox u għal ħaġa ta' xejn u qed intellaw it-tfal illi tajjeb illi jitilgħu b'saħħithom u tajjeb illi tamlilhom daqsxejn diffiċli mhux biex tkun kattiva, imma biex dak li jkun tipprepara għaliex ma tistax tgħid x'jistajnala fil-ħajja u inti tkun ġa lest mhux tibża minn kollox u tibża minn nies u tibża tieħu deċiżjonijiet. Hija importanti u ċertu pajjiżi ċertu nies tinduna kemm mhux għandhom stonku ta' imma anke kif jitkellmu tinduna li jkunu għaddew b'saħħithom. Il-ħaġa li isek tmur il-Bosnia isu ġabunna l-memorji kemm tkonna żgħar aħna nilagħbu fi triq naqgħu futbol eżempju, sek kienet tilab ovvjament. Imma tibda tara tfal jilagħbu bil-ball. Illum ittihom xi ħaġa l-għada xebgħu minnha u jridu xi ħaġa għandhom kollox. Ħafna mit-tfal tal-lum li qed jgħixu fil-fantasija
tal-gaming consoles u affarijiet hekk li isek laqas mhux qed ngħidlek mhux qed jikbru bħala tfal ġifieri li nitilfu l-valur tal-flus ukoll ġifieri it-tfal jekk inti tajtu rigalu da jiswa 300 pereżempju. Inti taf kemm tittaħdem għalihom daw il-300 euro. Għalihom jisax ma ħadmux huma ma jafux inti daw kemm ħdimt għalihom fil-valur tal-flus mal-oġġett li huma għandhom u di forsi qegħdin nitkellmu hawnhekk kemm importanti li it-tfal nagħlmuhom ukoll. Naħseb li u nirrealizzaw aħna l-kbar ukoll. Anke ġalhom jagħmlu attivitajiet ovvjament aħna konna attivi meta konna żgħar nilagħbu l-futbol, tifhimni tiġri barra, taqali ġifieri. Baffejt sempliċi u ma jswux flus. U għadna hemmhekk rajna ħafna. Inkolli ġiż jien għandhom bih niftakar. Però l-Bosnija rajna ħafna ġifieri tfal li jilagħbu literalment bix-xejn. Tapprezza ħafna. bil-fliexken tal-plastik ġifieri ballun eżempju. Le, ma jiġi jkun ta' drab u jew kompli drab. Hawnhekk da. Hawnhekk fejn hawnhekk. Serbja hemm Mokra huwa post li ma qalbna ħafna semgħu bih ġifieri hemm ma' min tkellimna familjari hekk ġifieri. Hemm dak u qiegħed border mal-Bosnja. Hawnhekk letteralment insejma il-ġranet il-ħin ġifieri ma konniex nafu x'inhu jiġri. Tmur ġo post bħal għalija iżda tal-films. Hawnhekk mal-qattus hawnhekk hemm hija Mokra huwa post letteralment ġifieri fejn kull ma kien hemm żewġ grocers ATM waħda ġifieri hemm pharmacy u klinik natura biss. Ekku. Konna nimxu ħafna kull jum, letteralment noħorġu, nimxu jiġi fejn jiġi. L-Norbert għatlu tħoss li raqat kemm dom terri u tlajt fil-pis. Normali f'avventura. Biex ikollu. Normalment f'avventura jgħidek li tinżel titlef il-pis u affarijiet minn dar li jinżittu. Forsi ntefaq l-arja. Nkomplu naraw. Dan huwa villaġġ hemm fejn kien inħoloq minn dal-persuna partikolari biex jaħdem film fih u baqa' letteralment bħala attraction tara daw il-karozzi niftakar il-missieri jorini dil-karozza. Nsejt ġisimha bl-amment jekk il-lada jekk mhux se jeżbal. Il-lada għandna esperjenzi bil-lada meħ jġiblek ħafna memorji tal-ritratti qishom xejn letteralment tal-films. Narawhom bir-ritratti jaħseb wara tkun qiegħed hemmhekk li hemmhekk speċjalment tagħmel ix-xita timxi fix-xita qisek hawn Malta daqqa l-umbrella rridu nilbsu pod. Hemmhekk tiqsek tidġażek. Mela nkomplu għaddejjin. L-account tal-ġurnata hawnhekk wasalna Belgrad ħassejna differenza kbira x'in. Ma ngħidlek xi ħaġa għax ma nistax ma ngħidilek. Mela bil-qalb hemm kompetizzjoni tal-fotografija u jien nissuġġerilek li jew ħadd tagħmel xi esibizzjoni u naraw dal-vjaġġ tiegħek. Għax sabiħa li imma t-nara r-ritratti vera. Hawnhekk hemm jien qiegħed bil-ġaketta bil-kontra, daħħalt il-hood kont jaf li hemmhekk kienet ġurnata li qbadna 5 trains. Mhix kienet il-mutat ta' Stefani. Meta tkun għajjien dik il-mutat. il-kelma qiegħda. Lost hawnhekk. Bla saħħa letteralment. No comment. Hemmhekk kellna qegħdin ġifieri on the way f'waħda mit-trains, qbadna xi 6 trains. Tlet buses jiġifieri. Medda ta' kważi qabel ma wasalna eżatt tkun għajjem Indawru aktar ritratti. Kollok ġembi għaliex qed jagħmlu l-sinjal. Għandna l-aħħar folder x'naraw iva. Ġiex pajjiż. Mela nuqqas nixtieqkom tmorru, vera nieħu pjaċir inkellimkom. Ejja, Mela nkomplu naraw fejn ħammorru pajjiż. Mxejna għall-Ungerija. Ungerija. Isu beda joqrob il-mument li niġu lura u mhux mument sabiħ. Imma mument hawnhekk. Missja wkoll imma. Hawnhekk ġejn ħanna fil-feeling tal-miliet infatti għalkemm ħafna mill-Christmas markets qed jiġu cancelled bħalissa, ovvjament ħabba l-pandemija reġgħu każi tilgħin u hekk jiġifieri. Imma l-Ungerija rnexxinna nilħqu dak il-feeling tal-miliet. Ukollna laki wkoll għax irħaqna Christmas markets minn Eżattament. Dawet mill-isbaħ Parlament naħseb li qatrajna huwa l-Hungarian Parliament arkitettura li tittaraħħa biex tapprezzaħħa. Tir-ritratt tapprezzaħħa kemm tidher sabiħ taħseb wara. Ekku, hemm dal-Fisherman's Best hemm Budapest ukoll issa Budapest hija maqsuma f'Buda u f'Pest. It-tnejn għandhom is-sabiħ tagħhom. Ovvjament u da ritratt ieħor li kien għajna żmien twil ilu hemmhekk qegħdin letteralment fuq bridge li hi qiegħda Slovakkja u jinqiegħed l-Ungerija. Jiġifieri dak huwa eżatt il-line tal-border fuq bridge l-ewwel darba li konna. Għajnija fuq l-iħtar żarbuma. Ekku. L-ewwel darba li konna f'ġiex pajjiżi differenti fl-istess. Dawn tintrabu kontenti raġa.
Nkomplu naraw aktar. Definitely. Ritratti xi ġmiel. Da sek, da jgħidu li l-aħħar wieħed. Aħħar wieħed, alright. Għax mbagħad wara ovvjament kien hemm il-Slovakkja bħala pajjiż hemm. Baqna ta' Slovakkja li nistgħu narawhom. L-aħħar ftit ħalli nagħlqu dan għax ikelli ħaribqgħu hekk konna nerġgħu ngħidula qegħdin hawnhekk qegħdin naraw. Hawnhekk bdejna bit-temp ovvjament beda ġej Ma dejjem kien hekk hawnhekk ġenerazzjoni l-Ungerija l-ġurnata hawnhekk. Hemm peress konna qegħdin border deċenja li mmorru Estergom hemm li trajna ovvjament dak il-bridge minn fejn konna taqsmu u din il-ħolma tagħna li tlaqna fix 48 degrees jiġu lura mill-snow. U nexxiet ukoll ġifieri. Għamilna 4 sigħat niġru fl-snow ġifieri is-soltu ngergru kif qed ngħidu għax tagħmilna għaxi ta' hekk. Għamilna 4 hours li tħanna l-hostel ġifieri letteralment bujot karti għasra ġifieri. Imma kienet ovvjament esperjenza darba ħanejxu għaddiem. Hawnhekk bdejna bil-lockdown ta' Slovakkja ġifieri hemm tatwejja tara kollox, imma aħna gawdejni aktar għax kellna qissu kollox għalina id-dur fejn id-dur. Ma jitalfux in-nies fir-ritratti. Dak jgħiduli kemm sabiħ dal-pajjiż hemm vera għax qed nara ritratti u issa dejjem nażlu l-istess destinazzjoni ma vera nkomplu naraw. Slovakkja hija l-pajjiż li ġejna minnu. Ġifieri biex tax ġejna fil-feeling li l-lockdown ġejn lura Malta. Ekku. Aħna ħanifqu hawnhekk illum, però grazzi ħafna illi ġejkom tażlu l-programm. Illi tiġu grazzi tal-regali wkoll minn għandkom naf. You're welcome. Ħadd morru x'imkien għall-Christmas jew tibqgħu Malta mal-familja biħsibkom tagħmlu. Ara to be honest hemm waqt li konna fl-avventura kellna flight li kellna nbidluh jiġifieri u suppost sa-31st irrid konna flight maqtuħ biex ma nitilfux il-flus ovvjament. Mhux wieħed titlef il-flus illum. Jiġifieri jista' jkun li mmorru jista' jkun jiddependi kollox ovvjament. Il-pandemija s-sotiġi. U lele ma. ġurnata b'ġurnata naraw x'jiġri. U lele. Għoda ġurnata b'ġurnata ma dejjem il-bidem ikollu pjani ieħor. Aħna nisperaw li m'għandhomux ma narawkom fil-programm tagħna. Grazzi immens tal-ħin, tal-enerġija u proset ukoll għaliex bis-saħħa tagħkom anke ħadnihom lit-telespettaturi f'pajjiżi permezz tar-ritratti sbieħ illi intkom irnexxilkom tieħdu u qsamtu wkoll l-esperjenza kemm miegħi mat-tim kollu hawnhekk tal-programm huma dawk illi jkunu qegħdin isebuna bħalissa. Il-kumplament tal-jum it-tajjeb u l-weekend it-tajjeb nisperaw ikonna weekend sabiħ għax ħafna nies kulħadd tal-belt bħalissa. Infakkarkom fl-attivitajiet ukoll illi